Hekk kif aktar ekonomisti qegħdin jirriflettu fuq it-tkabbir ekonomiku rekord li reġistra pajjiżna s-sena li għaddiet qed jinotaw ukoll l-impatt ta' deċiżjonijiet tal-Gvern. Tkellimna dwar dan mal-kap tad Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Philip von Brokdorf, filwaqt li kkonferma li tkabbir kien b'saħħtu spjega l-impatt ta' proġetti kbar fosthom il-power station ġdida f'Dellimara li se tkun qed taħdem bil-gass. L-għonet għandek pala ammont ta' investiment huwa qawwi. U allura dak inħass speċjalment imbagħad f'ekonomija tad-daqstana, ekonomija żgħira inħass iktar żgur minn ekonomija kbar minn tagħna. Ura dak allura għandu impatt żgur dirett fuq l-ekonomija u tkabbir ekonomiku. Imma wkoll ovvjament allura dak l-investiment iwassal imbagħad għal ċertu dak li nsejħu aħna fl-ekonomija linkages ma' setturi oħra. Filwaqt li nota s-suċċessi ta' setturi li huma parti integrali mill-ekonomija Maltija, enfasizza l-ħtieġa li wieħed iħares lejn setturi oħra bħal edukazzjoni u s-saħħa. Żgur li wieħed mis-setturi huwa dik tal-medical tourism, illi għadna fil-bidu, pero naħseb hemmhekk fejn wieħed jista' jespandi ferm iktar milli għandna llum biex ovvjament nżidu wkoll l-attività ekonomika, kif ukoll fis-settur tal-edukazzjoni ogħla. Fil-fatt dan huwa settur li l-Gvern diġà impenja ruħu fih permezz tal-Barts Medical School Fawdex u l-American University of Malta, proġetti innovattivi għal pajjiżna u se jibdew iħallu l-frott tagħhom fis-snin li ġejjin. Von Brogdorf irrikonoxxa deċiżjoni oħra li ħallew aktar flus fi bwiet tan-nies. Jiġifieri rajna wkoll żieda fil-konsum, dan wkoll allura biex ngħidlek jista' jkun attribwit ukoll għal tnaqqis fl-income tax li seta' wkoll kellu effett. Impatt pożittiv kellu wkoll il-fatt li l-Gvern amministraw assorba aħjar il-fondi tal-Unjoni Ewropea. Imma rajna wkoll mod partikolari, dan importanti ħafna għax naħseb kienet ukoll sena eċċezzjonali fis-sens li rajna ħafna proġetti finanzjati mill-fondi Ewropej li ovvjament għenu wkoll biex ikun hemm boost ekonomiku wkoll. Ġifieri rajna diversi proġetti.